flimkien il-mulej keltek imqazza f'qalb waħda naqat sem tibnak Abba fejnem ilaqta Tamarint mulej intejx fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut nixtieqilkom l-għodwa tajba kif tafu llum huwa d-9 jum tan-novena tal-Ispiritu Santu. U eżis ħut l-Ispiritu Santu forsi ħafna ma jagħtux kasu qisu ma jeżistejx. Forsi oħrajn daqqa jgħidulu iva oħra le. Però hemm uħud eżis ħuti li l-Ispiritu Santu jgħidulu dejjem iva. U dawn huma l-qaddisejn eżis ħuti, dawn huma dawk li Alla imbagħad imexxihom fit-triqat tiegħu u jagħmel bihom ħwejjeġ kbar. U llum qegħdin niċċelebraw festa għażiż eżis ħuti, it-tifkira ta' San Karlu Lwanga u sħabu martri jew aħjar kif nafuhom ukoll il-martri tal-Uganda. Kien bejn is-snejn 1885 u 1887 l-Sultan Mwanga tal-Uganda fl-Afrika qatel ħafna nsara fosthom ta' min isemmi l-iżjed lil Karlu Lwanga u 21 oħra sħabu li bqgħu sħaħ fil-fidi Kattolika u ma ridux joqogħdu għax-xewqat żienja tas-Sultan li għalhekk lil xi wħud minnhom qatalhom rashom fosthom lil San Giuseppe Mukaza u oħrajn ħaraqhom ħajjin. Dawn ġew ikkanonizzati ġifieri dikjarati qaddisejn mill-Papa San Pawlu VI. Eżis ħuti l-Ispiritu tal-Alla meta niftħulu qalbna, meta ngħidulu iva huwa ikompli jtina l-grazzi tiegħu u jkompli jmexxina fit-triqat tal-mulej. Ejjew illum nitolbu mod speċjali għall-Afrika, nitkellmu ħafna mill-gwerra tal-Ukrajina u sew nagħmlu, però ma ninsewx li fl-Afrika wkoll f'ħafna postijiet hemm inkwiet kbejr u għalhekk huwa dover tagħna li nitolbu għal paċi f'dan il-kontinent maħsul bid-demm ta' dawn il-martri eżies. Ejjew għalhekk nitolbu biex ta' bilħaq id-demm tal-martri ikun żerrija ta' ħafna nsara konvinti, nsara veri li jwasslu l-messaġġ ta' Ġesu, messaġġ mimli paċi, messaġġ mimli mħabba u rispett lejn kull persuna umana. Fiskiet ta' qalbna nitolbu maħfra lil mulej għal ħtijiet tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħ oħtina Marija Dowgal. Nitolbu. U Alla, Inta għamilt mid-demm tal-martri żerrija tal-insara fit-tieba tiegħek għatina li jkun hemm dejjem kotra kbira ta' frott fil-Knisja li jilgħalqa qaddisa tiegħek msoqija bid-demm ta' San Karlu Lwanga u sħabu b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien is-Sultan Agrippa u Bereniċi waslu Ċesarija
biex jagħtu l-merħba lil Festu. Billi damu hemm ħafna, Festu tkellem mas-sultan fuq il-każ ta' Pawlu u qallu: hawn raġel li Feliċ kien ħallih il-ħabs. Meta kon Ġerusalemm, il-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-Lut resquli xi akkużi kontra tiegħu u talbuni nikkundannah. Jiena weġibthom li r-Rumani mhumiex imdorrija jibagħtu għal mewt bniedem akkużat b'xi ħtija qabel ma jġibu lill-akkużat quddiem dawk li jkunu akkużah biex ikun jista' jiddefendi ruħu mill-akkuża li tkun saritlu. Imbagħad ġew hawn miegħi u l-għada bla telf ta' żmien jien ħadd posti fit-tribunal u badt inġib lil dan il-bniedem. Dawk li jakkużah kienu hemm, iżda ma ġibu ebda akkuża milli stennejthom iġibu kontra tiegħu. Kellhom biss xi kwistjonijiet miegħu dwar ir-reliġjon tagħhom u dwar ċertu Ġesu li hu mejjed, imma Pawlu jgħid li hu ħaj. Billi ma stajtx insib tarf ta' din il-kwistjoni, staqsejtu jekk irridx imur Ġerusalemm u hemm isir ħaq minnu fuq dan. Imma Pawlu appella biex jibqa' miżmum sakemm il-kawża tiegħu jaqtagħha l-Imperatur Awgustu. Jiena għalhekk ordnajt li jinżamm sakemm inkun nista' nibatu għand Ċesari. Il-kelma tal-Mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Birek ruħ tiegħi il-Mulej, b'qalbi kollha mbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-Mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. Daqs kemm huma smewiet il fuq mill-art, hekk kbira tjubitu ma' min jibża minnu. Daqs kemm hu imbiet il-vant mill-punent, hekk hu ibiet minna ħattijietna. Alleluja, alleluja, alleluja. Waqqaf il-Mulej it-tron tiegħu fis-sema u saltnatu fuq kollox taħkem. Birku l-Mulej, anġli tiegħu kollha, setana u qawwija li tagħmlu l-ordni tiegħu. Alleluja, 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 alleluja. L-Ispirtu Santu jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li jettilkom. Alleluja. Alleluja. Il-Mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu der lid-dixxiepli tiegħu wara li kielu xi ħaġa. Ġesu qal lil xmum Pietru: xmum bin Ġwanni, tħobbni jien aktar minn dawn? Wieġbu: iva Mulej jien taf li nħobbok. Qallu: ira l-ħrief tiegħi. Staqsi ħattini darba: xmum bin Ġwanni tħobbni inti? Wieġbu: iva Mulej jien taf li nħobbok. Qallu: ira n-naċ tiegħi. Għat-tielet darba staqsih: xmum bin Ġwanni tħobbni? Pietru ħassa fsa ta' qalb għax staqsih għat-tielet darba: tħobbni? U qallu: Mulej jien taf kollox, inti taf li nħobbok. Qallu Ġesu: ira n-naċ tiegħi. Tassew tassew ngħidlek, meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Ma meta tixjieħ intiftaħ idejk u ħadd ieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tkunx trid. Dan qalu biex ifisser bliema mewta kien sejjer jagħti glorja lill-Alla. Imbagħad Ġesu sokta jgħidlu: ejja warajja. Il-kelma tal-Mulej tifħir lilek Kristu bit-tagħlim tal-Evanġelju
nitnatfu minnu bietna. Żgur li smajnija l-kol xi darba l-espressjoni li Alla kapaċi anzi jikteb dritt fuq linja mawġa u xek smajnija. Hija espressjoni li fija erf kbir tas-sema ta' il-qari tal-lum propju jkellemna fuq hekk u xek. Araw San Pawl qiegħed jiġi persegwitat, saħansitra iridu joqtluh, u issa irresquh quddiem xi kbarat Rumani ħanejdulhom hekk li dawn jiddeċiedu u xek li kif talab li jieħduh quddiem Ċesari biex jiġi ġudikat quddiem Ċesari li jibgħatuh Ruma u xek. X'ħareġ ta' ġejt minn din iċ-ċirkustanza li ħadd ma rieda, Pawlu ma riedx, u naħseb jiena ħadd ma rieda ma xtaqgħod iċ-ċirkustanza. Araw x'ħareġ ta' ġejt eżisuti. Dan kien il-vjaġġ li wassal lil Pawlu fostna. Dan kien il-vjaġġ li wassal il-Pawlu fostna infatti qegħdin kapitlu 25 tal-Atti, kapitlu 27 imbagħad jirrakkontanna l-vjaġġ ta' Pawlu lejn Malta u 28 jirrakkontanna Pawlu fostna u x'hekk eżisuti. Anke l-istess Evanġelju tal-lum. Araw min ikun sinċier u jħalli lil Alla jaħdem fih. Pietru żbalja din il-ġrajja li smajnu x'hekk seħħet wara l-qawmien ta' Ġesu. Ftit ġranet ġrat wara l-qawmien ta' Ġesu u ftit ġranet ovvjament wara li Pietru kien ċaħat lil Ġesu għal 3 darbiet. Però hemm ħaġa f'Pietru li ma tonqos qatt, tafu x'inhi s-sinċerità tiegħu. Pietru jħobb lil Ġesu bis-sinċerità. U l-iżbal tiegħu ma għamlux, ma preparax qabel, ma jewden kif se jagħmel. L-iżbal tiegħu kien żbal ta' djufija, għad li kien żbal kbir, għax ċaħat lil Ġesu, imma kien żbal ta' djufija. U allura Pietru mhux talli ma ħabbux il-Ġesu talli ħabbu iktar u x'hekk. Infatti Ġesu qed jagħtih l-opportunità mill-ġdejt li jistqar li mħabba tiegħu leħ. Allura anke mill-iżbalji tagħna jekk aħna nafdaw falla bis-sinċerità, jekk inkunu sinċieri magħna nfusna ma' Alla u mal-oħrajn, Alla kapaċi u x'hekk jagħmel ħwejjeġ kbar eżisħuti. Allura aħna maħniex qegħdin ngħixu min jgħix ħajja tajba mhux qed jgħix kif jgħidu bl-Ingliż at the mercy of others u x'hekk ħafna drabi ħafna jaħsbu sewwa mela jiena ngħix ħajja tajba u nlaqqa ta' kull darba jien. Mhux hekk ngħidu kultant jien nipprova ngħix tajjeb u dejjem inlaqqata. Min jemmen mhux hekk jarahom l-affarijiet. Min jemmen ta' bilħaq jemmen dik jagħmel għażla favur Ġesu, jekk iħalli l-Ispiritu t'Alla jmexxih, jekk isir dejjem liva għall-Ispiritu t'Alla kif kienet Marija hawnhekk mis-santwarju tagħha u x'hekk tallimna dan, kienet dejjem liva rrida t'Alla, anki jekk il-bnedmin jippersegwitawh, pero fuq kollox hemm il-grazzja t'Alla li tirbaħ. Fuq kollox Alla anke mis-sofferenzi tiegħu, anke minn dak li jgħaddi minnu fil-ħajja, Alla dejjem joħroġ il-ġejt. Ara kemm temnu in dan u tkun taf x'fidi għandek u jien. Nemnu ta' bil-ħaq din jien dan, nemmen li meta anke nirċiev il-ħażejn, jekk jiena mpattih bit-tajjeb u x'hekk. Għaliex jiena nħobb lil Ġesu u naf li Ġesu jħobbni, għalhekk impattih bit-tajjeb. Jiena naf li Ġesu jriedni nħobb, nemmen li jiena dejjem rebbieħ. Din hija l-fidi vera żisħuti. Il-fidi vera tfisser li min jiftaħ qalbu, jiftaħ moħħu, jiftaħ ħajtu għall-Ispiritu t'Alla, minkejja dak kollu li jgħaddi minnu f'dil ħajja, mid-batijiet li ġibu fuq il-bnedmejn, il-batijiet tal-mart, kundizzjonijiet umani, Alla jagħmel bih ħwejjeġ kbar. Dan jurijunna Pawlu llum, jurijunna Pietru, minkejja djufijiet tiegħu, jurwunna l-martri tal-Uganda, eżisħuti. Allura illum f'dan l-aħħar jum tan-novena kemm għandna bżonn bil-qalb kull wieħed waħda minna nistaqsu l-ewwel nett lil nfusna jien f'ħajti x'irrid. Irrid li ssir ir-rieda tiegħi, irrid nagħmel dak li rrid jien,
jew jien f'ħajti irrid nagħmel dak li jrid minni l-mulej. U hemmhekk jiena inkun naf inix inħalli l-Ispiritu talla jaħdem fija jew le. Min irid jagħmel dak li jrid hu qed jgħidu l-Ispiritu Santu ibqa' barra int għax jien li rrid jien irid nagħmel. Min irid f'ħajtu isir jaf x'inhi rrieda Alla għalih u jagħmilha, allura jsir dejjem iva rrieda Alla. Allura l-Ispiritu Santu qed ngħidulu ejjew Spiritu Santu imla l-qlub tal-fidili tiegħek, kebbes fihom in-nar ta' mħabbtek. Ejjew għalhekk eżis ħuti f'din l-Ewkaristija dan id-9 jum tan-novena għażiża, l-iktar novena importanti eżis ħuti tal-Ispiritu Santu, nitolbu l-Alla itijinna dil-grazzja u l-aħna nil-qewwa u xekk li niftħulu qalbna, nħalluh jaħdem fina u permezz tagħna biex ta' bilħaq fid-dinja kollha tibqa' tidher il-preżenza ta' Ġesu, il-qawwa ta' Ġesu, il-qawwa tal-Ispiritu Santu li taħdem fid-dinja permezz tagħna. Kieġobkom nqumu bil-wieqfa. Aħna u niftakru llum fil-qlubija li wrew iż-żgħażagħ insara tal-Uganda 100 sena ilu biex iżommu iżjed li iktar minn 100 sena ilu biex iżommu bla mittiefes is-safa ta' ruħhom ma ċedewx għax-xewqat ħżiena tas-sultan tagħhom u sofrew martirju waħrax. Nitolbu l-Alla iwettaq il-Knisja tiegħu fil-pajjiżi kollha tal-Afrika u fid-dinja kollha biex is-saltna ta' Kristu tikber u tissaħħaħ ukoll fost dawk il-ġnus. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek fl-Afrika, ħarissa minn kull deni, kabbara dejjem iżjed u żomma fl-imħabba perfetta tiegħek nitolbu. Biet minn fost l-insara kull tagħlim qarrieqi u kull imġieba mhux sewwa biex ikunu safja u bla teba quddiemek fir-ruħ u l-ġisem nitolbu. Iftaħ id-dirajn tal-ħnina tiegħek għal qaddija tiegħek Oħtna Marija u għal dawk kollha li ħallew din id-dinja bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija nitolbu. Dawwa l-fema tas-setanin kollha fil-pajjiżi tal-Afrika biex jarfu x'ġid kbejru għalihom it-tagħlim tal-Evanġelju nitolbu. Tħallina qatt ninsew id-dmir tagħna li ngħinu bit-talb tagħna l-Knisja fid-dinja kollha biex il-bxara tajba tasal ukoll lill-ġnus pagani tal-Afrika u fid-dinja kollha nitolbu. Nixtieqek inżid talba l-ħafna ħutna li jsegwu dil-quddiesa permezz tat-televiżjoni jew tar-radju jew internet. Ovvjament ma ninsew qatt u xekk lill-anzjani, il-morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk kollha li forsi tant jixtiequ jieħdu semmana fil-quddiesa f'xi knisja f'Malta fid-dinja, però ma jistgħux. Dawk l-ewwel qabel kollox nitolbu għalihom, nitolbu għal dawk li jieħdu ħsieb ta' dawn il-persuni. Nixtieq nitlob għal dawk li forsi hekk ibatu b'xi kundizzjoni ta' mart mentali, dawk li forsi jħossu bżonn ta' talba speċjali bħalissa. Nitlob għall-emigranti ukoll ħafna emigranti jsegwu dil-quddiesa u jingħaqdu magħna f'dan is-santwarju tant għażejs iddedikat lill-omna tas-sema jew fiskiet il-kol kemm aħna mid-dinja kollha. Hekk fiskiet ta' qalbna nafdaw f'riġlejn l-om tagħna tas-sema t-talba tagħna. Ma ninsewx dak li smajna fil-qari tal-lum, inħalluh jispirana fit-talb tagħna. Mulej Alla li tista' kollox, wettaqna bil-grazzja tiegħek biex bla biża ta' xejn dejjem nagħtu xhieda tal-kelma tiegħek quddiem id-dinja u ma nonqsu qatt mill-fedeltà tagħna għall-kelma li tajniek fil-Magħmudija bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja
mbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qumli u niedma quddiemek u għamli kun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek, naddafni mulej minn ħżunieti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej inti tajt lil qaddis immartri il-grazzja li jażlu l-mewt biex ma jidimbux. Ilqa s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek biex fiċ-ċokun tagħna nitolbuk li aħna wkoll nagħtu ruħna għalik biss u naqduk madwar l-altar tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej, missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex San Karlu Lwanga u sħabu martri ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fid-dgħajfejn u ssaħħaħ lil min nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u blajda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sew int mulej, int lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba
flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mo speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħ oħtna Marja Dowgal. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, il-martri tal-Uganda u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Tajjeb li niftakru eżisut li mingħajr l-Ispiritu Santu il-qudiesa tkun teatrejn ta' mhux il-qassejs li jibdel il-ġisem il-ħobsu l-imbejt fil-ġisem u d-dem ta' Ġesu, u għal-Ispiritu Santu għal kelmiet tas saċerdoti eżisuti. Innu taw ftit fit-talba Ewkaristika insejħulu darbtejn l-Ispiritu Santu. L-ewwel is-saċerdoti sejjaħlu biex jibdel il-ħobsu l-imbejt fil-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Imbagħad it-tieni waħda tajjeb li nagħtu kasa u miċ-ċokun tagħna nitolbuk li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Jiġifieri għamel lilna nixbħu lil Ġesu, aħna li sir nirċevuh enna ħankunu nixbħuh fil-ħajja tagħna. U l-ewwel qabel kollox nixbħuh bl-imħabba eżisut. Jew ngħidu t-talba tal-missierna, talba li hija l-Evanġelju fil-qosor, Alla huwa missierna, aħna ħwa, u aħna msejħin l-ewwel qabel kollox biex inħobbu lil xulxin. Ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrejb iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slim u l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewtija kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt nferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlejx tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna. Il-dem ta' Kristu jħarisna.
Aloni Sultan Awin Kunin birek muley aldeyn Kunin birek lisem adismiyek Salvatur dictetna l'kol In plittina ħajjawna maġnida Addis Awin kunim birek mulej għal-dejjem U imbirek li sem għaddisnijek Alleluja, Alleluja Int mulej li tħobna l-kol Ħares lejna bħarsa kollha ħina kollok tjiba tkun imbirek mulej għal-dejjem U imbirek li sem għaddisnijek Alleluja, Ejjew insellmu nitolbu lill-Ispiritu Santu li jżurna bid-doni tiegħu biex qatt ma neqfulu lill-Ispiritu Santu. Mu bil-wieqfa u bil-qalb ngħidu. Għad-don tal-għerf, glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Għad-don tal-fema, glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Għad-don tal-Kunsill, glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Għad-don tal-qawwa, glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Għad-don tax-xjenza, glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Għad-don tal-pjetà, glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Għad-don tal-biża' tal-Alla, glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Tqarbilna bulej bil-misteru qaddis tiegħek, aħna u nfakru r-rebħa tal-qaddisqin martri tiegħek, nitolbuk biex dan is-sagrament jimla lilna bil-qawwa bħalma għen lilhom jissaportu tbatijietom ħalli fost it-tiġrib kollu tagħna nibqgħu sħaħ sal-aħħar fil-fidu l-imħabba bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Et jistrih fuqi. Ispiritu tal-mulej ikkonsagrani għal-wassal b'xara tajba b'xara ħilja lil-ħajrin
ħajja ta' twemini. Jistifni l-qawwa tiegħu biex inxandar kull imkien li sbaħ aħbar jisaltna ta' ġej.